Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Tiger, La Naturelle, All-Italia, Valio, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nilqakom jgħi ħbieb għal programm ieħor What's Cooking għandna 25 minuta flimkien qed inħossi sħana s-sajf daħal sew bil-qmis tal-Hawaii niftħu ftit għax inħossu sħana alla volja u lejsi ġo studio. Nispera li kulħadd jinsab tajjeb. Illum għandi żewġ riċetti għalihom li huma vegan. Għandna lemon meringue pie imma sa tkun vegan u għal min ma jafx il-juices li jkun fil-landa taċ-ċiċri msajrin. Dik meta tkun vegan tista' tiwwippja minflok l-abjad tal-bajt biex tagħmel il-meringue. Dik hija l-ewwel riċetta tagħna llum, verament hija tajba bit-tomit tal-larinġ u lumi u mbagħad narawha flimkien. U mbagħad għandi wkoll it-tieni riċetta li hija a triple layered peanut caramel fudge bar. Again hija vegan, okay, mhux qegħdin nużaw ebda prodott li jiġi minn l-annimali, hija tajba ħafna bil-maple syrup, bit-tamal, bil-karawet, sa nagħmlu tip ta' caramel. Dik hija tieni riċetta nispiċċawha biċ-ċokolata mdewba l-coconut, il-karawet u kos sea salt, il-melħ oħxon. Ħanibda bl-ewwel riċetta, mela jien ħanibda bil-vegan lemon meringue pie u ħanibdew bl-aġina, imma ups, niċċekkja li jkun mixawla għax mhux l-ewwel darba bdejna l-programm u tkun mitfija. Ħanik sa nagħmel l-ewwel nett. Għandi 170 gramma karawet. Ħanagħmilhom ġol forn biex nistgħu nixxwuhom. 200 degrees dejjem għandhom bżonn xi 10 minuti. Ħanibdew bihom ħalli ma ndumux u nistgħu nkomplu l-programm. Mela, 200 degrees. Fakruni. Mela ħanagħmlu l-aġina u koll l-aġina pressi sa nkunu qegħdin nagħmluha vegan, ħankunu qegħdin nużaw a plant-based spread li dal-waqt taraw hawnhekk. Hawnhekk għandna tqiq, 300 gramma tqiq, a simple plain sweet pastry. Plain flour, memx icing sugar, memx baking powder, hawnhekk għandi it-sokkor 80 gramm, hekk missejjer żball, għandi ftit vanilla u hawnhekk għandi l-plant-based butter, vudri dan ma jiġix mill-xaħam tal-annimali normali, dan huwa magħmul plant-based, minn ħaxix biex għandna bżonn 150 gramma, hawnhekk għandna 250, ħanneħħi biċċa u nibda nagħmel din ir-riċetta. Issa, nagħmlu ħafna ġejjin differenti waqt il-programm. Illum ħanaqat bl-ilma, mhux bl-isfra tal-bajt, lanqas bil-ħalib, ġast bl-ilma biss. Riċetta sempliċi, niblizzjaw kollox flimkien, inġibu sa breadcrumbs u mbagħad kull ma ħanagħmel ħanżid ftit l-ilma li għandi hawnhekk ftit iktar icing sugar imwaħħal fuq dan. Inżidu l-ilma u nistennew għat faċli. L-aġina lesta. Idealment nitfgħu ġol fridge għal 15 minuta qabel niftuha. Jien hawnhekk għandi l-forma spring-based flantain niksija ġol forn baked blind. Nerġgħu niġu lura nkomplu biex nagħmlu l-mili. Mela hawnhekk għandna kif lestejna l-aġina vegan sweet pastry ġol forma ġol forn. Sindendi jien għamilt fast food, jien hawnhekk għandi waħda diġà lesta u kiesħa. Ħanamlu il-mili dak il-vegan lemon meringue filling. Minflok se nużaw ħalib jew affarijiet hekk, illum se nkunu qegħdin nużaw il-coconut milk, again plant-based. Mela jien hawnhekk għandi bott coconut milk li sa nagħmel ħanitfaklet kwarti minnu hawnhekk, imma sa nħalli ftit biex inħawwat ma' 40 gramma corn flour. Għax ovvjament il-corn flour dak li sa jaqgħad din ir-riċetta. Ħanixelu
irridu nsaħnu l-ħalib il-coconut milk bħal meta nagħmlu riċetta normali basikament u l-corn flour nżiduh mal-likwidi u dan sa jaqgħad dik ir-riċetta. Mela hawnhekk għandi 40 gramma corn flour u għandi ftit mill-coconut milk u jien diġà qed inxomm irwejjaħ fuqu. Komplement ta' ingredjenti hawnhekk għandna it-zokkor, zokkor icing għandna 130 gramma, dak sejr hemmhekk. Nġib marfa oħra. U kif għatilkom kull ma rridu nagħmlu insaħnu il-ħalib sakemm kważi jibda jagħli inżidu it-taħlita tal-corn flour u naqdu din ir-riċetta. Once li tkun sħuna u għalliet, ovvjament nitfawha fuq l-aġina. Għandi wkoll hawnhekk għandi 160 millilitru meraq tal-larinġ u l-lumi. U mbagħad għandi l-qoxra maħkuka tal-larinġa u l-qoxra maħkuka taż-żewġ lummijiet. Dawk huma t-tomiet għal din ir-riċetta. Issa jien din propjament irrida tali malaj. U hawnhekk huwa l-bażi ta' din. Mela jien kull ma rrid nagħmel nistenniha tali, nitfa' il-corn flour, once li taqgħod nitfaħħa ġol forma. Ħankomplu. U hawnhekk għandna l-filling list, il-mili għal dik il-vegan lemon meringue pie. Hawnhekk jien għandi il-forma tal-aġina, din dieħla ġo fiha u idealment inħalluha taqgħod ġol fridge għal sija. Dik lesta. Sempliċi ħafna. Flok tagħmilha bil-pakkett jew hekk minn kol ma kellna bżonn. Xi coconut milk, zokkor, kellna l-meraq tal-lumi, l-larinġ, il-qoxra maħkuka, mhux faċli. Mela dik hija lesta biex inżejnu iktar tard bil-meringue tal-meraq li joħroġ minn Ġollanda taċ-ċiċri. Jien hawnhekk ħanibda t-tieni riċetta. Ħanagħmlu il-base ta' dawk il-triple layered coconut peanut caramel balls. Mela jien hawnhekk għandi dawn ara. Għandi 110 gramma medjool dates, dak it-tamal ikun vera kbir u soft. Għandi 110, tinsewx ċidu tneħħu l-biċċa tat-tarf u l-għadma. Maħa ħanżid dawn ingredienti għandna marfa ġunġli l-iswed, żewġ maref pumpkin seeds u għandi wkoll żewġ maref kokkotina. U din sa tkun il-base għal din ir-riċetta. Għandi wkoll jew pecans jew ġews. Ħanara kemm għandi hawnhekk għandi 90 gramma pecans jew walnuts. Dawk dieħlin hemm ukoll. Kol ma sa nagħmlu din hija simili bħal dawk it-tip ta' protein balls. Ġieli għamil cheesecake b'dal mod ukoll il-base tal-vegan cheesecake. Niblizzjawha. Perfetta. Issa din kull ma rridu nagħmlu, ma la tinsewx qed tkun naqra nixfa inżidu dik il-ftit ilma. Jien hawnhekk għandi forma, suppost tkun kwadra vudi square xi 7 u 8 inch. Li sa nagħmel ħanaqbad din it-taħlita u sempliċi ħanifrixa fil-qiegħ. Wara nifrixa nistgħu nibdew il-layer tan-nofs. Il-layer tan-nofs bil-maple syrup, il-karawet u dawk il-karawet li sajjan ġeħol. Ħanagħmel din u nkomplu biex nagħmlu l-mili. Ħanilkom x'għamilt. Dak il-170 gramma karawet li sajjarna ġol forn, meta ħareġ minn ġol forn dritt għal ġol food processor u ħanagħmlu peanut butter fil-fatt kważi jemmiet. Hawnhekk dik it-taħlita li dal-waqt norjilkom hija verament tajba, ġiet qisha peanut butter, okay? U meta tagħmlu almond butter, peanut butter, huwa sempliċi. Ups! Kull ma tridu tagħmlu, taqbdu dak il-lews, il-nuts, il-peanuts li intkom sajjartu ġol forn, kif għadu kif ħareġ minn ġol forn, kull ma tridu tagħmlu tibblizzjawh. Idum qisu 15 minuti. Mela ħanibdew biex nagħmlu dak il-mili, it-triple layer għax għandna il-layer tat-tamal, it-tieni layer bil-karawet
Mbagħad sa nagħmlu dan lejer issa li sa jkollu il-aħħar lejer biċ-ċikkolata u iktar tomit. Mela, jien hekk għandi kazzola. Ħanżid hawnhekk 110 gramma coconut oil. Issa parti t-toma u ovvjament iż-żejt li hu. Dan ħanżiduh għat-toma u biex jaqat. Mela 110 gramma. Ħanżid ukoll 2 kuċċarini vanilla extract. Ħanżid ukoll karawett imsajjar hawnhekk għandi 25 gramma għattajthom biċċiet żgħar fuq di chopped roasted peanuts. U ħanżid ukoll 180 gramma maple syrup. Infakkarkom din hija a vegan triple layer chocolate peanut coconut caramel bomb. U din sejra fuq in-nar. Li sa nagħmlu ħanżidu dit taħlita tal-peanut butter li għadha kif għamilna. U nsajruha fuq in-nar għal xi 2 minuti 3 minuti li sa jiġri peress li hemm il-maple syrup u t-zokkor hemmhekk ħankunu qegħdin nagħmlu xi tip ta' mili naqra iktar maqut. It-zokkor se jibda jikkaramellizza mal-peanut butter u dak se jkun il-filling il-mili li sa jmur hemmhekk fuq dik il-layer ta' tamal. Mela, ħanlaqtu sew, iżda kif għatilkom din saddum isa 2 minuti 3 minuti. Ir-riċett li qed nagħmel illum jien għandhom jisu 2 to 3 stages għal kull biċċa minnhom. Once tkun qed tistenna xi ħaġa taqgħat jew xi ħaġa ovvjament tista' tkompli l-faċenti tat-tar jew tagħmel xi ħaġa oħra. Mela, kull ma se nagħmel ħanħallat it-taħlita flimkien dak il-peanut butter se jibda jinħal u nsajruha għal 2 to 3 minutes u mbagħad neqilbuha fuq il-base u ndaħluha ġol freezer għal siegħa. U hawnhekk din issa hija lesta, issa l-mili tat-torta tal-lews. Għamilna dak il-peanut butter hemmhekk, żidna l-maple syrup, il-coconut oil u żidna wkoll il-karawett imfarrak kien imsajjar ukoll. Issa kull ma rridu nagħmlu kif għatilkom qabel, din trid tidħol ġol freezer. Nifirxu dal-layer hawnhekk fuq il-base, ġol freezer għal siegħa u meta niġu lura din tkun maqdet, niksuha biċ-ċikkolata, iktar karawett u coconut u ftit melħ fil-wiċċ. Mela sadattant jien bdejt nagħmel il-meringue għal fuq il-lemon meringue pie li hija vegan. Issa kif għatilkom fil-bidu, l-għanda chickpeas, il-meraq li joħroġ minnu hekk tiwwippjah bil-whisk jiġi meringue li għamilt once li tela u ġi xkuma, żidt 130 gramma icing sugar u ftit vanilla u hawnhekk għamilna l-meringue. Issa, għal min ma kienx jaf, iva, dan huwa l-mod kif tistgħu tagħmlu a vegan meringue, okay? Issa jara l-passoltu ġol forn iżatti l-istess. Mela, qabel inżejnu il-lemon meringue pie li hija din, is-settjata kollox lest, irridu nispiċċaw il-coconut fudge peanut triple bars jew għandhom isem vera twil, ma nafx kif tajthom dal-isem kull ingredient li hemm fih semmejtu fil-riċetta. Mela, dik lesta minn ġol freezer. Kenna il-layer bit-tamal u bin-nuts u ingredienti, u mbagħad għamilna dak il-mili bil-peanut butter homemade. Issa jiena hawnhekk għandi ċikkolata skura u li sa nagħmel ħanħallat qisu żewġ imaref peanuts u għandi naqra toasted coconut. Ħanħalli ftit għat-tiżjien. U li sa nagħmlu ħanħawdu kollox flimkien. Għal min qed jarana hemm chocolate bar partikolari li għandu dawn it-tomit mingħajr il-coconut, vudri qed nipprova nagħmel xi ħaġa simili jien. U malaj għax ovvjament din hija kiesħa. Nifirxuha. Nerġa' ndaħluha fil-friġġ jew fil-freezer just biex dal-wiċċ jaqgħad. U mbagħad inżejnu. Tajjeb.
Issa jien qabel nispiċċa għandi ftit mel-ħoħxon u dak sejjer fil-wiċċ. Mela, din sa tinxef u naqtawha biċċiet. Mela ħa nagħmlu hawnhekk il-meringue. Mela jien din ħa nitfaħħa fil-ġenb għalissa. Hawnhekk għandna l-meringue. Issa għandi l-paletta hawnhekk. Għandi piping bag with a star nozzle. U li sa nagħmel ħa nippipja dil-meringue. Issa bot wieħed għandu ħafna. So jkollok kwantità kbira ta' meringue. Issa ħa neħi minn hawn, din tiġi hawn. U nistgħu nagħmlu li rridu. Jien ħa nagħmel selezzjoni ta' stars, rosettes. Ħa nilab naqra hawnhekk. Randomly, vurdi mhux kollox l-istess. U din tmur ġol forn jew fuq temperatura għolja malaj, jew inkella fuq temperatura naqra iktar baxxa u tiġik naqra iktar crunchy. Inħalli f'idejkom. Jien hawnhekk sa nkompli nippajpi nitfaħħa ġol forn u niġu lura biex nagħlqu l-programm biż-żewġ riċetti tal-lum ibqgħu hemm. U hawnhekk iż-żewġ diżerti lesti għalikom illum, ħanibdew bil-vegan, żewġ riċetti li huma vegan illum, il-vegan lemon meringue pie. Għamilna dak il-pastry base bil-plant-based butter, kellna wkoll l-icing sugar u għamilna dik l-aġina bejkjajniha blind u għamilna dak il-mili użajna il-coconut milk biex għamilna il-mili bil-larinġ, il-lumi, ftit sokkor, għadnija bil-corn flour, mbagħad once li għadet għamilna l-meringue mhux bil-abjad tal-bajt pas-soltu imma b'dik dak il-mera li joħroġ mill-bott taċ-ċiċri niwwippjawh inżidulu ftit vanilla essence u ftit sokkor u pajpjajnih bħal-meringue normali u dik daħlet ġol forn biex tieħu l-kulur. Hekk tridu iktar crunchy fuq nar baxx għal iktar ħin, hekk triduha soft iktar nar oli u għal ftit ħin. U hawnhekk għandna dawn il-triple chocolate coconut caramel peanut bars huma verament tajbin il-base bil-cocoa, kellna seeds, kellna l-medjool dates, għamilna l-peanut butter fin-nofs u kol crushed toasted peanuts, maple syrup u dak il-wiċ bil-melħ, ċokolata skur u aktar coconut u peanuts. Dak kollu għallum, nirringrazzjakom u nerġa' nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Tiger, La Naturelle, All-Italia, Valio, Strand Palace Agency Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.